Sejrin nisimgħu issa x'jiġri jekk żewġ stazzjonijiet tar-radju jitħaltu flimkien. Ikun hemm fuq naħa kollegament dirett ta' partita futbol u fuq in-naħa l-oħra ikun hemm programm tan-nisa. Insernulkom għaziz semmija sportivitana u minn Stadio Mejazza, Italja nistednukom is-segu dan il-kollegament dirett tal-partita ta' ħbiberija bejn Inter u Milan. Għal din il-logħba qed jattendu eluf ta' partitari li qed jagħmlu atmosfera tas-sew sabiħa f'dan il-ground. Palissa qed naraw il-plejers ħarġin mid-dressing rooms fost iċ-ċabċib tal-partitari u r-riċetti tal-ħelu u tantu tant affarijiet oħra. Ix-xewqa tagħna minn dejjem kienet li dan il-programm inżammuh varjat kemm jista' jkun. Ħalli n-nisa Maltin u Għawċin ma jiddejqux. Se nagħtu bidu għall-programm tagħna billi ir-referio l-Munita ħalli ż-żewġ naħas jażlu s-sajt tagħhom. Sa dan it-tant nagħtukom malajr il-formazzjoni taż-żewġ teams. Għall-Inter se jilabu Zenga, Bini, Altobelli, Kolovati. Charlie Chaplin, Lorient Hardy u ħafna kummedjanti oħrajn. Nitkellmu wkoll aħna llejla fuq il-kantanti. Fix-xena mużikali bħalissa tfaċċaw ukoll Baresi u Verza li aktar tard se nisimgħu l-aħħar suċċess fenomenali tagħhom. Inkomplu b'aktar mużika. Għandna it-traġejja minant il-linesman tal-partita tal-lejla li huwa ferm attenti fuq iż-żewġ naħat tagħhom. U ekku referi saffar is-suffara u l-loba bdiet, il-ballun f'saqajn. Betty Crable, artista li mhux l-ewwel darba li kantat ukoll lil din is-semmija li kitbitilna din littra ngħidula li it-tim tal-Milan libes il-ger tas-soltu aħmar u iswed u l-Inter ukoll iswed u blu. Il-ballun f'saqajn Bini iqassam lill-Autobelli jixxuttjaw il-ballun jispiċċa barra. Trawin li se kariga ruħu minnu Frank Sinatra li wkoll għamel suċċessi kbar f'ħajtu. Naħseb li l-sinjorina li kitbitilna din littra tajnila x-xewqa tagħha billi tajnija l-informazzjonijiet li talbitilna. Aktar ittri. Din id-darba għandna it-traġejja minn fuq il-last il-minduda min-naħa tal-Milan. Il-ballun imur fis-saqajn li jibqa' tira dritt jaqbes plej jaqbes ieħor. Baresi il-ballun f'saqajn jixxuttjaw il-ballun jispiċċa. toqba tal-misluta li aħna n-nisa kważi kollha għandna. Sinjorina jew sinjura li kitbet din littra xtaqet tkun taf jekk hawn xi kura għall-infezzjoni fit-toqob tal-imsielet. Lil-Meri ngħidula li xi kura ssib żgur u l-aħjar li tagħmel huwa li taqbad ftit peniselin Fuq l-spot kick u ddelku hemmhekk u jgħaddilek żgur. anke jekk il-barriera ma tkunx kompatta biżejjed, dan huwa foul perikolus għall-Inter li jidher li f'din il-logħba ma tantx huma sejrin tajjeb. Dollu li hemm xi ħaġa nieqsa jew inkella Il-bajt ma kienux friski, bil-fors li xi ħaġa hekk ġara. Lil-Ġejn Saliba minna x-xar li kitbet din littra għax qalet li inkwetata xil-kejk mollilix, ngħidula biex ma tinkweta ruħha xejn għax din ħaġa li tiġri lil ħafna nisa. Trid tkun żgura li tħalli l-kejk fil-forn fil-ħin kemm suppost. Oqgħod attenta mbagħad li l-kejk ma tħallix iżjed milli suppost għax ir-referi saffar offside. u jiġi kollox imġemmet ruħi. Dik kienet l-aħħar ittra fil-programm tal-lum. Naddu issa għar-riċetta. L-ewwel naraw x'ikolkom bżonn. Għalhekk nispera li għandkom fidejkom karta u lapes ħalli Ir-referi juhu n-numru ta' Baresi minħabba li tiġġieled miegħu dwar fawl li ta' favur l-Inter. Ninstabu ftit minuti qabel tmiem l-ewwel taqsima li matul għall-plejers ta' żewġ naħat rawna kif tagħmel is-soppa tal-armla. Imela, ikolkom bżonn fażola, ħaxix, patata, tadam u 6 corners favur il-Milan. L-addantament ta' dan l-ewwel taqsima kien wieħed ħafif u mexxej. Jidher li ż-żewġ naħat jonqoshom. ftit sunnarija fuq in-nar flimkien mal-ilma u l-ħjar u ħallihom sakemm jagħlu. Imbagħad aqbad il-baked beans u itfaħħom Fit-tribuna tal-istampa fejn il-korrispondenti tal-ġurnali Italjani qegħdin isegwu mill-qrib din ir-riċetta. Darb'oħra nagħtukom riċetta dwar kif tagħmel ruġġata tal-larinġ. Issa kitbunna ħafna semmija oħrajn illi jixtiequ nitkellmu fuq is-sfin. Mela le, illum il-ġurnata, iż-żgħażagħ
tagħna qed jisfnu dak li insejħulu sfin tad-diskos li ngħidalija ma fih l-ebda gost, is-sfin illum sar kummerċjali wisq. Diski minn arbit ta' xejn. Fost l-idol il-kbar ta' sfin fis-snin li moddija, insibu lil Fred Astaire u lil Fotografi tal-gazzetti li nstabhom qasma f'żewġ linji fuq kull naħa tal-lasti. Bħalissa qed naraw lil Kolovati jisfen it-twistu jitteppja, Astaire ġibet l-ammirazzjoni ta' ħafna u ħafna nies li jħobbu sfin. Bekk wasalna fit-tmim ta' programmi ieħor għan-nisa Maltin u Għawċin, nittamaw li l-programm tal-lum ġobkom u din hija Fiorella Sammucci Barras Briffa de Pasquale de Barntino tixtieqilkom il-koll daqqa ta' ballun fuq l-istonku. Il-plejer liħor jirritalja, il-referi jur il-karta safra. Ġlid bejn il-plejers, mid-dera anki xi partiteri qed jaqbżu fil-ground. Jiddispjaċini li se jkollna naqtaw dan il-kollegament tagħna. Hector Bruno jsermilkom minn Sanremo.